Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Jeremy Camilleri mix li bil-qtil ta' Pelinkaja fil-Gżira. Xiet raġel li kien għaddej bil-karozza wara l-ħabta fl-istabbiliment fil-Gżira li qal li ra raġel li wadda fil-ġebel lejn mara u wasqar ukoll li ċemper il-pulizija u telaq lejn daru mill-ewwel. Xhud ieħor iddeskriva x-xena li ra quddiem għajnejh dak il-lejl. Irrakkonta li ra madwar 30 persuna qudiemu u tfajla mixħuta mal-art. Hawn qal li huwa filmat bil-mobile tiegħu li ma filmat sejder fil-qorti f'data oħra. Persuna oħra qalet li rat għatta nies jippruvaw jgħinu l-tfajla u meta l-imputat għalek, allegatament beda jattakka lin-nies l-oħra. Iddeskriva kif Camilleri allegatament kien qiegħed jifraħ u jgħajjat anke waqt li gara ġebla kbira fuq ras il-vittma u x-xhud qal li ma jista' jifhem qatt kif bniedem jista' jagħmel dan wara li jkun għadu kif qatel persuna. L-aħħar xhud kien raġel li kien faċċata tal-pompa tal-petrol f'ħanut ieħor. Stqar li wara li ħabat l-imputat mar fil-ħanut fejn kien qed ix-xhud biex jitlob għall-ilma u saħansitra ħeppal tal-ħanut. Dan għamlu qabel allegatament mexa minn hemm u beda jagħti lir-raġel ieħor li kienet jaħsel il-karozza tiegħu. Ix-xhud kompla jispjega li Camilleri dier bil-qiegħda l-ftit minuti u malli waslu pulizija fuq il-post kellu jiġi kkalmat b'tejżer.